Din is-sena il-Fondazzjoni Junior Achievement Young Enterprise Malta, dik li kienet qabel magħrufa bħala Young Enterprise, qiegħda tiċċelebra t-30 sena mit-twaqqif tagħha fejn ġew organizzati żewġ attivitajiet separati, seminar dwar l-edukazzjoni tal-intraprenditorija f'Malta u anke pranzu li għalih ġew mistiedna diversi persuni distinti, fosthom il-President ta' Malta, organizzaturi u għalliema li ħadu sehem tul is-snin u anke ex parteċipanti fil-programm ta' taħriġ fl-intraprenditorija. L-għan aħħari tas-seminar kien dak li jiġi diskuss l-impatt tal-edukazzjoni fl-imprenditorija u l-opportunitajiet li dan jiftaħ għall-impjiegi u titjib fil-ġenerazzjoni tal-qlieħ. Ukoll sar aċċenn dwar dak li qed isir fuq skala lokali u anke barra minn pajjiżna biex jitjiebu l-inizjattivi ekonomiċi fid-dinja tal-biżniss li jagħtu valur miżjud lill-ekonomija. Fis-stqarrija ġej qalu lil mill-parteċipanti li ħadu sehem snin ilu uħud minnhom illum il-ġurnata saru mexxejja ta' uħud mill-aktar businesses ta' suċċess f'Malta. F'din iċ-ċelebrazzjoni felu 30 sena mit-twaqqif indirizzat lil folla preżenti il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka fejn qalet li l-intraprendituri żgħażagħ jistgħu jibnu legat ta' innovazzjoni li hum fundamentali għas-soċjetajiet tagħna u għalhekk il-Kummissjoni Ewropea rrikonoxxiet lil ġej bħala l-aqwa li tħarreġ għas-settur. Il-Kap Eżekuttiv ta' ġej Malta, Julian Azzopardi, ħares lura lejn dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ta' 30 sena ta' suċċess fejn qal li din il-ġimgħa reġgħet stimulat id-diskussjonijiet fuq il-valur tal-edukazzjoni dwar l-intraprenditorija u rringrazzja lil dawk kollha li taw kontribut matul dawn is-snin kollha. Fost l-eks parteċipanti li kienu preżenti għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kien hemm il-membru parlamentari Ewropew Roberta Mezzola u d-deputat Karl Guder.